Malti Kulturali huwa programm imtellem mill-istudenti tat-tieni sena tal-Baċċelerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi ħdan l-Emcast. Nirringrazzjaw lill-iCenter għar-rigali tal-mistednin. Inselmilkom u nilqakom għal programm ieħor Malti Kulturali, il-programm fejn iltaqgħu ma' persuni minn madwar pajjiżna li huma notevoli ħallew impatt sinifikanti fuq is-soċjetà ta' pajjiżna. Il-mistieden speċjali illi għandna llum huwa wieħed illi jaraf il-bżonn illi nesploraw il-mezzi tax-xandir fejn hemmhekk għamel użu tajjeb minn dan is-servizz u xandar il-kelma tal-Alla. Parti minn hekk hemm ukoll ħafna tfal mhux biss minn pajjiżna imma minn madwar id-dinja. Inkunu nafu min hu l-mistieden speċjali eżatt wara dan is-servizz. Fader Lewis huwa bniedem illi huwa ġentili ħafna, ġenerus ħafna. U xikultant li kolli daqxej xinajt miegħu xuwa ħanin ħafna. Fader Lewis irnexxielu xtaq li jibda jagħmel produzzjonijiet anki għat-television. U kien diġà involut ix-xandir għax kien juri features li kien jieħu mill-Peru. Però xtaqna nagħmlu xi ħaġa differenti. Fil-fatt u mar il-Pakistan u l-Peru ġibet iktar filmati u beda jagħmel ukoll daw il-features, però jiena x-xogħol tiegħi kien li meta jiġi bihom neditjhom. Darba konna qed neditjaw u għalli tajjeb li għandna l-apparat kollu, għandna n-nies li jiġu anke jiffilmjaw u anke jeditjaw għax imbagħad żidna. Ma bqajxin biss. U għadna speċi tajjeb li nagħmlu xi ħaġa biex niġbru l-fondi għal-missjoni tal-MSSP, għax wara kollox Fader Lewis huwa MSSP, u daw qegħdin il-Peru, il-Pakistan u l-Filippini. U għadna għatlu mela nagħmlu maratona, kif jagħmel ħadd ieħor, u peress li aħna għandna l-apparat kollu nagħmluh maratona ta' xandir. Matul iż-żminijiet Fader Lewis kellu anke jinvesti fit-teknika professjonali. Illum ma tistax tagħmel programm b'affarijiet teknika inferjura, għax ma jaċċettawx. Pero Fader Lewis dejjem kien qabel l-oħrajn, fil-fatt illum għandna il-kameras 4K li jaqqas iċ-xandir u ħadd ma jxandar 4K, fil-fatt jaqilbu għal HD. U Fader Lewis dejjem mexa li biex tagħti prodott tajjeb irid ikollok stampa ċara, irid ikollok jiġifieri naħseb iva ħalla impatt is-CPI Media u għadu jħalli impatt. Nilqakom lura magħna fl-istudio jiena qatt miegħi Fader Lewis Malija. Fader Lewis insellimlek kif inti? Grazzi tal-istedina. Fader Lewis. Tkun hawn f'ċentru sabiħ maż-żgħażagħ mhux veru. Qed jitgħallmu qed jikbru f'dan il-mezz sabiħ ta' komunikazzjoni mhux veru. Ekku, fundatur ta' CPI Media, direttur ta' Dar ta' San Giuseppe. Spjegana ftit minn fejn bdiet din il-missjoni tiegħek, ħanibdew b'introduzzjoni żgħira. Jiena miżebu ġawdi ġifieri kont xkejken nara patrijiet għadhom żgħar jibdew il-ħajja tagħhom bħala reliġjużi. Kienet entużjażmani il-fatt li qed jitħajru missjoni, attività kważi kienu ta' ispirazzjoni kbira anke għalija. Allura tlaqt minn xkejken li nixtieq inkun ta' servizz għall-oħrajn, ġifieri naħseb. Ġifieri tkun assis. Issir għaddej, tixtieq tagħmel il-ġid u tixtieq tagħmel kif taqbad tgħid. Tagħti t-tama, tagħti s-sabiħ tal-ħajja lil dawk ta' madwarek, ġifieri dik is-sejħa u naħseb tipprova tagħmilha mbagħad tant opportunitajiet li jiġu f'ħajtek, mhux veru. Inti bdejt mill-missjoni u mbagħad nistgħu ngħidu li filwaqt li bqajt ħaddan is-sabiħ tal-missjoni kif se niddiskutu dalwaqt imxejt mbagħad lejn il-medja. U minn hemmhekk iffundajt CPI Media. Spjegana ftit fil-qosor x'inhija CPI Media. Mela, ekku, aħna iċ-ċentru Animazzjoni Missjonarja il-fini tiegħu kien li janima lin-nies fuq il-missjonijiet tagħna. Aħna soċjetà Maltija ċkejkna, morna naħdmu f'diversi pajjiżi, ġifieri qed nitkellmu
L-ewwel missjoni kienet l-Etjopja. Il-fundatur stess kien bat l-ewwel fra. Imbagħad l-isqof kien batna l-Awstralja meta ħafna Maltin mit-sen ilu kienu qegħdin jemigraw lejn dan il-kontinent, ġifieri u l-qassis kellu jkun isu ċentru sabiħ ta' kif jirrelata mal-awtoritajiet, jara l-bżonnijiet tal-Maltin, kultant il-lingwa, l-kidba, insomma. Imma mbagħad bdejna nimirħu lejn il-Peru, Assis of Malti kien ġie u stedinna biex immorru fil-prelatura tiegħu u konna morna. Imbagħad xtaqna morru l-Indonezja u fil-verità spiċċajna l-Pakistan. Fil-verità konna qed nippruvaw nimirħu lejn iċ-Ċina u għedna forsi l-stepping stone se jkun il-Filippini u allura ftaħna ċentru ta' formazzjoni mhux żgħir ġewwa l-Filippini. U mbagħad teknikament issa qegħdin viċin ħafna mhux iċ-Ċina, il-Vjetnam aktar miċ-Ċina. X'irid ngħid jien? Għamilt diversi snin. Kont immur fil-missjonijiet tagħna, l-ewwel ħaġa kont immur blajċi differenti naħdmu, proġetti differenti, ma tant fqar u ma tant nies fil-bżonn. Jiġifieri tkun qed tmiss mar-realtà umana li qed tibki l-inġustizzja, li qed tgħix fil-miżerja x'm'għandekx fejn toqgħod, li qed titterter bil-bart għaliex m'għandekx tilbes. Jiġifieri u konna qed immissu dawn ir-realtajiet u filwaqt li immur bin-nies u l-lajċi volontiera kont nieħu pjaċir nġib filmati differenti biex ngħid isma' din ir-realtà. U kif kienet ir-reazzjoni tal-poplu Malti meta ra dawn il-filmati, filmati esklusivi wara kollox għaliex mhux kulħadd u maqtu ħejja ngħidu hekk biex imur jagħmel xogħol ta' missjoni. Ekku, il-missjoni tagħna dejjem aħna. Għandna n-nies tagħna jgħixu hemm, allura mhux tmur biex tagħmel proġett, inti tmur biex tgħix ma' dawn in-nies, ma' sħabna li qegħdin hemm u jarfu l-bżonn pereżempju jinnaf meta kienu ħajfsu skola kbira applaw post ċentrali sal-lum għadha l-aqwa skola li jedukaw ruhom ħafna żgħażagħ li twassalhom għall-università. Imbagħad klinika kbira isa sptar ġewwa Arequipa u diversi skejjel oħra u diversi ċentri oħra u diversi biex ngħidu hekk attivitajiet li kellhom iservu ta' ġid għal dawn in-nies. U allura aħna konna nkunu il-passaġġ isu, il-mezz konkret. Wan li nġibu għal-poplu Malti dawn fid-dier, ġifieri jien niftakar l-ewwel wet li kont għamilt l-ewwel dokumentarju ilu ħafna żmien. Niftakar kont wara 6 xhur il-Peru, kont ħanipprova nagħmel l-ewwel dokumentarju ta' ħajti. U niftakar bdejt naħdmu it-tnejn fil-għaxija u bqajt sejjer sas-sibt filgħodu. Ġifieri ma waqaf xejn, ġifieri illum ma nasibx li nagħmilha. Ma dak iż-żmien kont nagħmilha. Ġifieri bqajt għaddej ma rqadx, bqajt għaddej, ovvjament naqa' kafè naqrek. U sa dak iż-żmien kont għadek naħseb qas esplorajt il-mezzi kollha li tista' tuża. Kien għadni fil-bidunet. Biex inti toħloq dawn il-proġetti. Mela, kien għadni fil-bidunet u kelli ħafna tip ta' tapes u kien rid napprova nifhem kif se nagħmel din l-istorja dan id-dokumentarju. Imma fil-verità għamiltu l-estate qrib nofsinhar u flaxija ġew in-nies jaraw. Ġifi konna fuq 400 ruħ ġol bitħa ta' San Giuseppe jaraw dan il-video dal-ewwel footage li qatt kelli jien u li qatt rawhom għax qatt ma kellna mod ieħor. Ġifieri u għadni niftakar kienet moment sabiħ immens. Għaliex imbagħad dawn servew biex għamilna containers biżibilju. Tellajna ħafna nies jien niftakar tellajt 20 darba fi 30 sena bil-inqas 30 ruħ miegħi. L-unika darba li morna ħafna iżjed konna kważi mit-truħ u konna morna mal-President ta' Malta ta' kizmin u grupp kbir u morna biex nagħmlu proġetti kbar. Ġifieri sentiment tal-missjoni, l-avventura, in-nies li jmorru jaraw, in-nies li jgħinu minn Malta, il-footage li allura qed tanima għalfejn u għal xiex u tara wiċċ imwiċċ. Jien naħseb kienet il-kulur tal-ħajja tiegħi għaliex mhux biss qed tiffilmja imma qed tkun parti minn missjoni. Mhux biss qiegħed tara mill-bogħod imma qed immur fil-qrib. Ġifieri l-iktar ħaġa li kont nħobb nagħmel apparti x-xogħol mal-fqar u hekk niffilmja. Ġifieri tibda tgħid niftakar darba konna għaddejjin u dal-fader qedtu l-aħwa hawnhekk hawn ritratt sabiħ. U niftakar inżilt kien hemm tifel ċkejken ġo ħafna trapp u dubbien fuq u ma kontx kien hemm kelb daqsdinja ma ġenbu ma rajtux jien. U ġejt ma ħadtu ritratt maċ-ċekċika tal-kamera kien ilu ħafna żmien da xi 92. U allura l-kameras kienu jħabtu, illum ma jħabtux. Niftakar dal-kelb qam.
U beda ġejja lija. U bdejt nibża. U l-Fader Giovanna ħares lejja. U bdejt nirtira. Għax bdejt nibża mill-kelb. F'kemm ngħidlek ġew xi 30 kelb. U spiċċajt ġanofs 30 kelb dawruni hekk. Maqbud bejnietom. Maqbud bejnietom, this is danger. U f'daqqa waħda kont se nitfalhom il-kamera għalihom għax il-klip il-Peru mhux il-Peru business il-kullim kien. Imma kien b'nofsinhar kienu bil-ġuħ, so kienet xi gidma ġejja. Imma niftakar ħan nitfalhom il-kamera u ħarbu. Mbagħad mort niġi Ġorvan netlu inti ħallejtni waħdi. Beża wkoll. Beża wkoll, ma ġara xejn kien. Imma dak ir-ritratt għadu għandi, niftakar wieħed mill-ewwel ritratti għandi mkabbar id-dar. Konna qegħdin timpuljo fuq il-muntanji 4000 metru fuq mill-baħar, il-bot minn kull imkien, familja hekk tgħix ġo kamra ċkejkna. Tu m'għandkom xejn, il-lawa. U issa biħu li jmorru biex ix-xejn tagħhom li nikkitna ħafna, nippruvaw nbidluh f'xi ħaġa li tagħmel sens. Jiġifieri min m'għandux sodod nidulhom sodod, min m'għandux forn nidulu forn, min m'għandux fejn joqgħodu l-biż nidulu l-iktar affarijiet bażiċi. U jiena nirringrazzja l-Bambilli kelli dan iċ-ċans li għal il-fuq minn 30 sena. Din il-biċċa xogħol għamilniha ma' eluf kbar ta' familji li mix-xejn tajnihom dinjità. Jiġifieri mill-karba tagħhom quddiem il-bżonn immedjat. Jiġifieri niftakar waħda mara għandha żewġ titfal żgħar xkejknin. Iwa tixbor l-affarijiet mill-art biex tagħmel ftit affarijiet u tbieħhom. Għedna tix ngħidlek x'nagħmlu. Intuk l-affarijiet aħna. Tagħmel studios għax kienet artista u brava din ommhom. U jkollok il-flus biex it-tfal tiegħek li ħsiebhom. U niftakar għadda żmien u din il-mara tibqa' tfakkarna, it-tfal żaru żewġ tobba baqgħu jistudjaw, kienet jisu l-qawwa, l-enerġija u l-entużjażmu li mbuttatom, u llum mhux biss qed jgħixu sew dawn iż-żewġ tibniet li kellha kibru, żewġ tobba li qed jgħinu ħafna fqar ukoll. U ċ-ċiklu qisu idur għaliex l-għajnuna ma taqafx qatt f'post wieħed, meta tgħin il-ġaħat mhux biss japprezza li jentu, imma da jikber u jrid jgħin il-ħaddieħor ukoll. Allura kif jgħidu hu ġifieri l-karità hija l-iktar ħaġa sabiħa li aħna mhux biss induqu ngħixu, imma l-ġmiel tal-ħajja tal-ferħ tagħna. Ekku, u kif qed tgħid inti mhix il-ħajja li ngħixu aħna ta' kuljum. Allura l-esperjenza missjonarja tiegħek kif għenitek tħares lejn il-faqar, però b'mod aktar partikolari lejn il-ħajja li ngħixu. Forsi għandna nimxu lejn ħajja aktar sempliċi? Ħanejdlek, il-libertà tal-fqir ittieħ il-ferħ. U l-libertà tagħna li nagħmluha magħhom u li ngħinuhom timnina bil-grazzja. Isu hekk b'din il-ġentilezza li tenni l-qalb tagħna u veru. Il-fqar huma realtà ibsa għaliex meta m'għandek xejn ifisser xejn. Aħna Malta qatt ma jista' ma jkollok xejn, għax anki jekk timrat u m'għandek xejn, għandek l-isparju ħsiebek, mhux veru. Jekk trid titgħallem tant opportunitajiet li qasam għalfejn tħallas biex tieħodhom, ġifieri aħna biex xejn tagħna sinjuri. Imma dawn in-nies m'għandhom xejn u xejn. U tibda tinduna li dawn huma nies bħalna, ġifieri huma filgħodu u jixtiequ li l-ġurnata jgħadduha tajjeb, mhux veru. Ġifieri huma filgħodu jixtiequ li għandhom ix-xogħol, għandhom id-dinjità, għandhom l-opportunitajiet, ġifieri. U meta tibda tidrom u tgħix magħhom, inti tgħid dawn ħuti, mhux veru. Ġifieri u se ngħinhom kemm niflaħ. U normalment il-missjoni diki aħbar tajba li twassal il-ġmiel tal-qsim. Aħna aħwa, wieħed jgħin il-ieħor u tinduna x'miraklu hemm. Meta l-bniedem b'ħafna umiltà mhux tmur tallimhom jarmuk huma, mhux tmur bil-prepotenza għax aħna sinjuri huma mhix, aħna kollha naqsmu l-istess umanità, mhux veru? Ekku. U dik tfisser ħaġa sabiħa. Fader, ħana ilbu ftit is-suġġett se nitkellmu dwar il-maratona Oħloq bis-Sima. Daw kollha li forsi ma jafux x'inhija il-maratona Oħloq bis-Sima għalkemm ċertament naħseb illi kemm il-darba ntqajna magħha fuq il-mezzi soċjali hija maratona illi għandha lan li tiġbor il-fondi għall-missjoni u x'hekk Fader. Fil-waqt li tgħin ukoll lid-dar ta' San Giuseppe sabiex ittija aktar saħħa tgħin lil dawk illi huma fil-bżonn.
Dan huwa proġett kbir, mhuwiex illi qed toħloq programm kif tagħmel anke permezz ta' CPI Media, ma inti qed ixxandar maratona illi ddum ammont ta' sigħat konsiderevoli. Spjegalna ftit fil-qosor iċ-challenges, id-diffikultajiet illi inti tiltaqa' magħhom meta tiġi biex torganizza maratona bħal din mill-aspett loġistiku imma anke mill-aspett prattiku. Ġifieri kif qedlek qegħdin nitkellmu fuq maratona illi ddum ammont kbir ta' sigħat. L-ewwel ħaġa aħna bdejna ħafna żmien ilu meta l-maratoni kienu vera ftit. Ġifieri aħna naħseb konna il-5 maratona li kienet issir fuq televiżjoni jekk mhux ir-raba'. Ġifieri aħna ħriġna mill-fatt li għandna kollox f'idejna, ġifieri aħna billi nagħmlu programmi tas-soltu kull sena, kull ġimgħa għaddejn kontinu nifux. Il-maratona tkun kważi naqra iż-żieda l-extension ta' kull ħidma li għamilna għal sena sħiħa li mbagħad nipproduċu għal 3 ijiem din il-maratona. Ġifieri fuq livell tekniku u fuq livell ta' artistiku hija xi ħaġa sabiħa li nħobbu nagħmlu. Fuq livell tekniku qed nużaw l-equipment tagħna allura kollox fidejna, kollox tagħna. Imma fuq livell li jisfidana kontinwament huwa li ngħidu ma dis-sena kemm ħanejnu iżjed. Ġifieri fuq livell lokali San Giuseppe li jien naf ngħidu isma' dis-sena pereżempju ħanamlu flezza tfal li jalqu il-21 sena m'għandhomx fejn imorru u sentuhom fejn joqogħdu biex minn qed jistudja l-università, minn qed il-MCAS ikompli għaddej mingħajr ħafna spejjeż. U anke jibqa' naqra taħt il-ħarsin tagħna biex il-ħajja jibqa' jibnija fis-sotu ġveru. Imma wkoll it-tfal il-bżonnijiet ta' kuljum, ġifieri aħna t-tfal tagħna ġo San Giuseppe li huma 15 qisu l-operat modern tal-lum. Naslu għalija wkoll dar San Giuseppe. Hija xi ħaġa moderna, xi ħaġa xkejkna ġifieri home-like, qed titkellmu flats differenti fejn it-tfal joħossuhom id-dar. U dik titlob sfidi kbar, ġifieri jien naf, pereżempju għadna kemm għamilna l-amara kollha tal-grupp taż-żgħar, ġifieri tal-flett taż-żgħar. Ġifieri tidħol għax tara tgħid wow, it-tfal kuntenti se jtiru għaliex jgħidu l-aħwa, ġifieri inti biddilna l-amara, ġifieri inti għamiltilna kamra ħafna isba'. U allura tgħinhom mhux biss hekk, ġifieri qed tgħinhom fl-istudju, fl-edukazzjoni, kif jilbsu, kif ġifieri il-setup holistiku biex it-tfal jikbru b'saħħithom. Ħanerġa' nieħdok fader lejn CPI Media. Permezz tal-programmi diversi dina tlaqana m'esperjenzi differenti, esperjenzi ta' nies komuni, esperjenzi ta' missjonarji, ta' assessin differenti. Però għalik issa b'mod partikolari, x'inhija xi tfisser CPI Media? Mela, aħna fil-bidu kif konna qegħdin ngħidu ħloqna sistema li iġġib l-aħbar tal-missjoni. Mbagħad jisu ġejna f'mument Marta semmita li għedna aħna wkoll missjonarji f'Malta. Jiġifieri li nwasslu l-kelma, li ngħaddu messaġġ ta' tama, li naqsmu tant esperjenzi sbieħ li jagħtu lin-nies qawwa ta' fidi u ħajja sabiħa u ġveru finalment x'jagħmel bniedem kuntent. Jien inħoss li rridu ngħinu xulxejn biex nkunu kuntenti, ngħixu fil-ħelsien, fil-libertà, ngħixu tajjeb fil-mħabba u ġveru. Niskopru kemm il-ħajja tagħmel sens u minkejja kollox id-bissima li ħajjitna fiha skop. U allura il-programmi għalina hija varjetà sabiħa. Palissa għaddejjem b'4 programmi fil-ġimgħa. Varjetà sabiħa li meta tiltaqa' man-nies inti tajthom qisu farka dawl biex jaraw isbaħ il-ħajja tagħhom. Għandna wkoll quddies ta' kuljum, ġifieri mill-pandemija law nagħmlu żewġ qudiesiet fuq żewġ stazzjonijiet, ġifieri wkoll huma outreach mhux żgħira, anke għaliex mal-quddies hemm il-kelma, ġifieri qed tesprimi l-Vanġelu tal-ġurnata xiri titik. U jiena naħseb li kull bniedem ħaqqu li jgħix sabiħ, ħaqqu li jgħix tajjeb, għandu kull sens li ħajtu tkun mimlija mħabba, kull gost li jkun għandha tkun fid-dinjità ta' dak li qed jgħixu, dak li qed jagħmlu. Allura qisu l-idea tal-programmi qudies hija tikkajnuna, qisu ftit dawl biex dak li jkun jgħid wow, iva anki jien.
Qabel ma nkomplu Fader, ħammorru sabiex naraw servizzi li se jkun qed jintroduċi id-diskussjoni li se nkunu qegħdin nagħmlu eżatt wara. Tissok ta' diskussjoni wara dan is-servizz. Naħseb xi ħaġa li insisti ħafna fuqha Father Lewis hija il-nipprovaw nkissru din l-istigma li teżisti fuq id-djar ta' tfal. Hemm barra ħafna idejat strambi kultant ġejjin forsi mill-medja u mill-films ta' xi kif tkun dar ta' tfal. Ħafna nies jibqgħu jaħsbu f'dormitorji kbar, mudlama, taf kif jiġifieri tfal jgħixu qishom ħafna b'mod riġidu u naħseb ħaġa li ħadem ħafna fuqha Father Lewis huwa li jkisser din l-istigma. Id-dar hija ilha l-inbniet mill-1888, parti minnha hija dar terġgħu tajt parti minn palazz ta' żmien Kavallieri, l-ewwel parti tagħha. U mbagħad f'dik id-data li semmejt fl-1888 kienet inbniet id-dar ta' tfal, kienet inbniet biex tkun dak li qabel kienu jgħidulhom l-istituti, jiġifieri jkollok il-post fejn it-tfal qed jitrabbew, il-post it-tfal qegħdin jitalmu snajja u dak kollu li jistgħu jagħmlu tfal wara l-ħin ta' li qed jitalmu jerġa' jsir hawnhekk ukoll, ġifieri dik l-idea dak iż-żmien. Ovvjament ma' żmien evolviet għax evolvew il-bżonnijiet fis-soċjetà u d-dar evolvit magħhom. Illum għandna storja differenti, għandna 3 appartamenti żgħar. Ovvjament m'għadux tissejjaħ istitut għax l-idea ta' istitut spiċċa tal-kollox u t-tfal jippruvaw jgħixu ħajja kemm se jkun simili ta' tfal oħra fil-familja, dak hu l-iskop tagħna. L-iskop tad-dar u l-rwol tad-dar tagħna huwa li toffri alternattiva. Għalhekk jiġifieri toffri appartamenti, persuni li tieħdu ħsieb il-daw gruppi żgħar ta' tfal, gruppi ta' 5 tfal, jew żgħażagħ għandna 3 gruppi tek ġifieri 15 b'kollox. U jippruvaw jgħixu l-ħajja bħal tfal oħrajn, ġifieri filgħodu qamu, kulħadd marra l-iskola, fejn qiegħed skola kulħadd skola differenti, wara l-iskola jieklu mbagħad għandhom kulħadd l-attivitajiet tiegħu minn għandu futbol, minn għandu l-privat, ninsej kemm se jkun nixbħu u nimitaw il-ħajja ta' familja average. Father Lewis xtaq li jkollna appartamenti li fihom iż-żgħażagħ li jkunu waslu biex joħorġu minn hawnhekk, speċjalment dawk li jkunu serin jgħixu għal rashom, ikollhom ċans jippruvaw dil-ħajja. Qabel forsi d-djar ta' tfal kienu marbutin ħafna ma' sistema riġida u jisom bil-forsi fil-għodu jagħmlu hekk u mbagħad f'sena kollox marbut ma' timetable. Illum ngħixu kemm se jkun bl-istess mod li t-tfal jgħixu fil-familji tagħhom. Għadha ġiġi huwa bniedem pożittiv ħafna. U allura janima l-post jekk ħalli dik it-toma fejn jkun dik l-atmosfera iktar pożittiva u sabiħa. Nilqawkom lura magħna fl-istudio fejn se nkomplu bid-diskussjoni. Fader rajna hemmhekk filmati mill-isbaħ ta' dar San Giuseppe kif il-maratona oħloqt bis-sima tgħin sabiex din id-dar tkompli tibrogressa, tkompli twettaq ħidma favur aktar dinjità. Aħna isna għandna 3 familji qed inrabbu 15-il tifel. U l-bżonnijiet mhumiex żgħar fuq kull livell, jiġifieri naċċentwaw ħafna l-idea ta' edukazzjoni, jiġifieri allura għandna sistema li tgħin it-tfal meta jiġu mill-iskola minn scale differenti biex ikollhom one-to-one, jiġifieri ikollhom teachers li qed jagħtu tuition imma b'mod personalizzat u qed taħdem għaliex għandna tifel is-sixth form u dieħel l-università. 2 oħra li ġejjin warajh l-istess, jiġifieri imma wkoll is-sens sabiħ tad-dinjità, jiġifieri dawn ma jonqoshom xejn, noqogħdu attenti ħafna biex ikollhom kollox li huwa l-indafa, is-sabiħ ta' kif jgħixu, il-maniera kif jieklu, il-maniera kif jikbru flimkien, id-dinamika ta' bejniethom. Jiġifieri li jkunu safe, li jkollhom kollox għad-dinjità tagħhom, jiġifieri iva. Għenet ħafna u kultant hija kruċjali għal ċerta ħtiġijiet li kieku ma tkunx il-maratona ma nagħmluhomx. Allura kull proġett u kull sitwazzjoni fejn il-ħtiġa hi aħna nidħlu fiha. Ovvjament dar bħal tagħna trid ħafna spejjeż. Għajnuna sabiħa tiġi minnaħa tal-gvern, jiġifieri fuq livell ta' għajnuna diretta lil kull tifel.
Imma mbagħad hemm l-ispazju sabiħ fejn proġetti varji irridu nagħmluhom minn naħa tagħna. U dak qed nagħmluhom minħabba l-maratona kieku ma jsirux. Il-post qed nżommuh sabiħ minħabba l-maratona x'kieku diffiċli. Imma l-inizjattivi varji li jitfall tarhom jikbru fihom ukoll hija frott ta' inizjattiva bħal din. U l-Maltin kollha li jgħinu huma parti minnha ġveru. Ekku, qed issemmi diversi proġetti li mtejt li kien l-aktar proġett importanti illi sar f'din id-dar permezz ta' fondi minn kull fejn jistgħu jidħlu. L-ewwel ħaġa li id-dar il-nkollu qegħdin nirranġawha biex tkun isbaħ, ġifieri kull flett bħal m'għandek id-dar inti. U daqqa għandek bżonn gwardarobba, u daqqa għandek bżonn tagħmel is-salott, u daqqa. Ġifieri matul is-snin bqajna nkabbru dan is-sens sabiħ li nżejnu biex il-post ikun akkoljenti, ġifieri jilqa' l-itfal sew. Imma proġett immensament li għamel ħafna ġiet l-itfal kienet l-edukazzjoni, ġifieri il-flaxijiet għandna sistema li tgħinhom. U issa proġett li nixtiequ isiru wkoll din is-sena u qed niffinanzjawh anki permezz tal-maratona. Hija li jitfall meta jiskadilhom iż-żmien għal-għanna, ġifieri normalment sejtin għax imbagħad isir adult. Imma fis-sistema l-liġi tippermetti li sa 21 sena jistgħu jkunu parti mill-flets tal-kbar. Fader, illi tgħix din il-ħajja mhijiex faċli, li taħdem fiha mhijiex faċli anqas. Kif inti tispira l-ħaddiema tiegħek sabiex ikomplu jistinkaw f'din il-karriera? Konna għamilna ħanejdlek konferenza internazzjonali fuq il-livell ta' homes fid-dinja u konna ġibna 2 bravi immens li huma studjużi kbar f'din l-alqa u kienu qalulna ħanejdilkom. Give every day, every child the best. Jiġifieri meta aħna qed nagħmlu xi ħaġa fuq kull livell, it-tfal tagħna bħal kull tifel u tifla u bħal kull persuna niftehmu. Ħaqqa l-aħjar. U l-entużjażmu qudiem kull sitwazzjoni, kull problema li jista' jkollok, ġifieri mhix faċli, ġifieri l-istejjer ta' tfal mhumiex faċli. Ir-realtajiet ta' kif mhix sempliċi. Imma l-entużjażmu li jgħinek ittihom l-aħjar hija kważi ir-raġuni għalfejn tqum filgħodu. Tgħid dawn irridhom aħjar. Minkejja l-problemi li għandhom irridhom jikbru. Minkejja s-sitwazzjoni differenti li jeżistu fiha irridhom isibu d-dinjità u jiskopru kemm hu sabiħ tgħix bħal ħaddieħor normali. Fader, fil-qosor ħafna għaliex il-ħin itir meta tkun għaddej b'diskussjoni illi tkun qed tieħu gost tagħmel. Kif tiżgura l-kontinwità f'dak illi tagħmel inti ġifieri bejn dara l-oħra anki meta dawn iż-żgħażagħ mbagħad jilħqu l-età ta' 18-il sena? Hemm post li huwa verament delikat ħafna li meta tifel għal 18-il sena normalment għandu kull dritt li jista' jmur id-dar għandhom jew fejn jista' jkollu. Normalment aħna insegwu nibqgħu attenti u minn ma jkollux nofrulu aħna ġifieri fejn joqgħod anki biex ikompli jistudja. Nisguraw li dak li bnejna matul tant snin ikompli għaliex ħanejdlek. Mhux diffiċli li bniedem jista' isib ruħu fid-diffikultà. Imma aħna niżguraw li nippruvaw u jekk inħarsu lura għandna ħafna success stories ta' żgħażagħ li ħarġu, li sabu minn ħobbhom, li għamlu familja, li għandu minn negozju u li qed jgħixu vera sew. U aħna grat immens għax ngħidu mela dak li ħdimna għalih qiegħed hemm fil-persuna u f'dak li qed tgħixu x'veru. Qed tantiċipa l-aħħar mistoqsija tiegħi kif intom tkejlu s-suċċess mhux biss f'numri f'residenti fi flus permezz ta' donazzjonijiet imma permezz tal-ħajja reali. Aħna ma nkellux suċċessi, aħna nkejlu kemm nixtiequ u rridu u għandna bilta nħobbu kuljum, mhux veru. Is-sens tal-ħajja hija meta tkun kapaċi tħares madwarek, tħares u tifhem il-bżonn tal-oħrajn u ma tibqax ċass imma tgħid irrid nagħmel xi ħaġa. U kemm fuq livell tal-missjoni nippruvaw ngħinu lil sħabi missjonari li qegħdin f'dal pajjiżi differenti biex proġetti varji ibidlu l-ħajja tan-nies. U kemm fuq livell Malta, ġifieri nippruvaw ukoll dawn it-tfal intuhom ħajja tajba, sabiħa, promettenti, imma anke b'tant modi tal-medja kif qed nagħmlu dal-programm tipprova tolqot persuna tgħidlek faderis qed li kelma bidlet li ħajti. Jiġifieri nisperaw li kull messaġġ mhux biss ikun ħireġ mill-qalb
imma li jiltaqa' mal-qalb. Mhux biss ikun ħireġ ċar sabiħ, imma li jbiddel id-duħħan tan-nies fis-sens għax kultant nidħlu f'diffikultajiet tal-ħajja u forsi naqtaw qalbna, imma li jagħtu kuraġġ u tama. Jgħidu aħna neżistu għax importanti. Għandna skop fil-ħajja u rridu ngħixu għalih. Għandna is-sens sabiħ tal-ferħ li rridu nikkultivawh. U aħna ngħixu ġo familja man-nies l-oħrajn u ejjew nagħmlu ħajja sbaħ ġeru. Father Lewis, grazzi ħafna tal-istedina, grazzi lilkom illi kontu magħna, grazzi speċjali tmuru koll it-tim tal-produzzjoni u d-direzzjoni. Aħna nġeddu issa l-appuntament għal programm li jmiss, però għallum dak kien kollox. Insellmilkom u l-ġurnata tajba. Malti Kulturali huwa programm imtellem mill-istudenti tat-tieni sena tal-Baċċelerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi ħdan l-Emcast. Nirringrazzjaw lill-Live Center għar-rigali tal-mistednin.